Il-kabinett se jkun magħmul minn żewġ persuni oħra. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela waqt li kien qiegħed iwieġeb għal mistoqsijiet tal-midja wara l-ġurament tal-ħatra tal-kabinett. Dr. Abela għal kif dawn iż-żewġ persuni se jkunu qed jieħdu kariga fil-kabinett wara li jsiru l-elezzjonijiet każwali u anke wara li jkun tħaddem il-mekkaniżmu għal rappreżentanza aktar ugwali fil-Parlament. Nistenna l-proċess ta' casual elections, tal-by elections illi jingħalaq u l-mekkaniżmu l-ġdid illi skatta fis-seħħ l-ewwel din id-darba u se nkun qed nagħmel ħatra ta' żewġ karigi ġodda f'dan il-kabinett. F'kummenti lill-ġurnalisti dwar il-kabinett tal-Ministri, il-Prim Ministru Robert Abela għal kif huwa għażel bejn dawk b'esperjenza u anke dawk b'dem ġdid. Dr. Abela għal kif il-Grupp Parlamentari Laburista huwa monni b'taħlita ta' nies li għandhom talent. Il-Prim Ministru saħaq fuq l-importanza tat-tiġdid anke minkejja li l-Partit Laburista ingħata l-akbar mandat mill-indipendenza l-hawn. Tiġdid irid ikompli l-fatt li nistawna mandat b'saħħtu l-aktar mandat b'saħħtu ifisser li tawna messaġġ ukoll li ma nistgħux nieqfu fit-tiġdid li rridu nagħmlu fih dan il-Partit Laburista ukoll fih dan l-istrutturi tal-Gvern u hekk beħsibna nagħmlu. Dr. Abela hawnhekk semma kif l-elezzjoni tas-Sibt li għadda in-nies bagħtu messaġġ u qal kif dak ma jistax jiġi injorat, dan preferenza għal dawk li ma ħarġux jivvutaw. Meta mistoqsi dwar l-ewwel prijoritajiet ta' gvern ġdid, il-Prim Ministru semma r-riforma fil-liġi tal-IVF biex aktar nies ikunu jistgħu jsiru ġenituri. Dr. Abela saħaq kif il-prijorità ta' dan il-kabinett tal-Ministri huwa li jwettaq l-1000 proposta li wieħed quddiem il-poplu Malti u Awċi. Hemm ħafna xogħol xi jsir, prijoritajiet diġà identifikajnihom fil-kampanja fosthom ir-riforma dwar il-liġi ta' IVF illi definittivament ma tistax tistenna li hemm ħafna nies, ħafna koppji li jixtiequ jsiru ġenituri u s'issa bil-qasam leġislattiv, bil-qafas leġislattiv preżenti għadhom ma jistgħux isiru, allura dak huwa wieħed mill-ewwel commitments li għandna sabiex nimplementaw, imma naturalment imbagħad hemm ħafna u ħafna riformi oħrajn xiridu jsiru.